Din it-tajra hija tat-tip Harris Hawk u għandha madwar 2 sentej u nofs. Dan it-tip ta' speċi ta' priża u oħrajn kienu parti minn wirja fir-razzett tal-ball fil-ġorna tal-Buskett li saret matul il-jum tas-Sibt. Dan bħala Open Day fejn il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK urid ix-xogħol tagħha lill-pubbliku. Fost ix-xogħol li tagħmel hemm il-konservazzjoni tal-Barbaġan u pjanti indiġeni kif spjega magħna Joseph Perici Kalaxxone, il-President tal-FKNK. Di parti mill-kultura tagħna, allura aħna nħossuna obbligati kważi li nżommu din it-tradizzjoni. Ovvjament hemm ir-regoli li ntallhom il-ġurnata m'għandniex kif konna 33 sejn li ħseb wara 100. Għal daqstant inti trid taderixxi ruħek, tadatta ruħek ma' ċirkostanzi odjerni, ma' ċirkostanzi tal-lum, però ma tistax titlef dik il-parti mill-kultura għax jekk tintelef dik parti minn Malta tkun intilfet fl-opinjoni tiegħi. Attenda wkoll il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia li qal kif pajjiżna għandu politika ċara l-biodiversità sabiex igawdu l-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Malta għandha policy ċara fuq biodiversità li se nkomplu nkattruha biex it-tfal tagħna il-ġenerazzjonijiet li ġejjin jirċievu pajjeżaġġ u ambjent Malti aħjar li tibnieh.